Il-konsagrazzjoni episkopali ta' Dun Anton Tewma l-isqof eletta Djoċesi Għawdxija sessir fi 13 ta' Settembru li ġej, għall-ewwel darba minħabba direttivi mill-awtoritajiet tas-saħħa iċ-ċelebrazzjoni solenni ta' dan it-tip sessir fuq it-suntir tas-Santwarju Devot tal-Madonna Tapinu fil-5:09 ta' filgħaxija. Peress li f'Tapinu l-isqof m'għandux il-katedra ta' raj spiritwali, jiġifieri s-siġġu tal-isqof li jinsaf fil-katedral ta' Marja Assunta fir-Raba' t'Għawdex tlietijiem wara l-konsagrazzjoni episkopali, Dun Anton Tewma mistenni juhu l-ingress solemni u jidħol għall-ewwel darba fil-katedral bħala l-isqof il-ġdid ta' Għawdex. Dun Anton li huwa ben ix-xara se jkun id-disa jisqof ta' Djoċesi Għawdxija u se jieħu post Monsinjur Mario Grech li s'issa għadu jokkupa l-irwol ta' Amministratur Apostoliku ta' Għawdex. Monsinjur Grech se jkun qed jinħatar prosegretarju tas-Sinodu tal-Isfqijiet, kariga li se twasslu biex iħalli gżira ta' tliet għoljiet u jmur f'Ruma jaħdem fil-Vatikan u jieħu post il-Kardinal Lorenzo Baldisteri. Intant il-ħamis filgħodu Djoċesi Għawdxija ħabbret ukoll l-istemma episkopali tal-isqof elett li se tkun qed tiddender fuq il-bieb prinċipali ta' kull knisja f'Għawdex u tieħu post l-istemma ta' Monsinjur Grech. Il-motto tal-istemma episkopali se tkun u baqa miexi magħhom meħud mill-Vanġelu skont Sal-Luqa fejn il-mulej imqajjem mill-mewt jimxi mad-dixxibri fit-triq lejn Emmaus juri l-missjoni tal-Knisja anke fil-mumenti tqal u tadlam. Fl-istemma jidru koll l-ewwel ktieb ta' slaten, iċ-ċawla bil-ħobs munqara, il-ktieb imkebbef di frejja u anke n-nixxija tal-ilma. Ma jonqosx li fir-ras tal-iskut hemm l-istemma ta' Għawdex, jiġifieri tliet għoljiet wieqfa fuq il-mewġ, peress li l-missjoni tal-isqof hija marbuta intimament ma' din il-Knisja partikolari li tagħha huwa r-ras u l-arus, simbolu ta' Kristu li hu r-ras u l-arus tal-Knisja tiegħu. Dun Anton Tewma għandu 56 sena u qattal biċċa kbira tal-missjoni saċerdotali tiegħu, jaħdem mal-familji u anke ma' koppji li jkunu se jiżżewġu.